Inti qabelkom ħallinnikom. Merħba, dan huwa shooter jiena dan is-san u jekk għandkom xi ħaġa interessanti x'tibgħatu jenna? shooter@dansand.com. U daqshekk Forċambre ħajħallina minn floku ħanamlu ġmiel flets. Taġġilx. Il-flets huma eżatt kif kienu proġettaw il-kavallieri. Ejja. Ejja. Staqsi. Hello. Oui. Min inti, please? Mi ġizwi el perrito ġeloro mukassa. Tajjeb, mela inti li qed iħossib id-design tal-Forċambre ġdida. Għax iridu jġibuha eżatt fuq l-istess vision. Kavallieri. Vision. Tajjeb, Torina għax dak antik li hemm issa. Mela le. Naraw kif ġej. Mhux għax ħaġa. Magnifik. Mhux għax ħaġa, ma mhux li tant qed nara ta' żmien il-kavallieri, inwis. Biżerjetà? Għaraftitek Mhux qed narhom ma jmorrux. I'm sorry ta' kiskivu! Kapix! Fuq il-kavallieri, int minin, int xismek u xkun jomok? Ġus. U dantek xkien kun joma? Nanti, De Pasquale. De Pasquale. Inti fejn tifhem x'imur u x'ma jmurx mal-affarijiet ta' kavallieri. Ara nantek tifhem ta' għax id-de f'kun joma De Pasquale sinjali l-antennati tiegħek marru ma' kavallier. Merd, tu ez merd. Ħalih sew, ħalih. Imma insomma, nisperaw li għalmenu id-disen għalmenu veru ikun għarreb lej dawk. U da Berix ta' kemm għandna Berix nambuhom dal-Berix kollha. ħaġar iknes, laqna għandna dan xi ieħor. Ħanaraw xi ġenerazzjoni. Nikol! Ara xi straġi għamel! Mhux kafe għamel macchiato għax kullimkien tabbali. Maranti ħabib tiegħu Joey, għax qed jinkwita aħna sejrin 3 teams għallija u qed jinkwita fuqu illi da mhux se jkun jazzew. Jasra ma jafx li Joey fil-għaxijiet bil-lejl imur in-night shelter. Ħanispjegalkom x'inhu għax da servizz vera tajjeb għall-anzjani li jgħixu weħedhom. Għaliex hekk tkun persuna waħdek inti u ma jkollokx xi bżonnijiet partikolari. Tista' tapplika biex bil-lejl tmur u torqod fin-night shelter biex bil-lejl tmur ġo dal-post u jkollok is-serħan tal-moħħ u s-sigurtà li trid. Kull ma tħallas huwa €2 biss. Biex tapplika kull ma tittamel tidħol f'dan is-sit. Sambur, għax irid nippakkjalu kollox ukoll, ara nara x'għamel, x'diżastru ta' raġel għandi. Ummi kemm għandi bżonn break. Issa, jiena il-biraħ fil-għaxija mort nara logħba futbol partikolari dan. Ħanispjegar. Qiegħed l-infetti Birkirkara fejn ta' kull sena tiġi organizzata dil-logħba daqsxejn speċjali. Għana għara tindunaw xweħedkom, ħarsu daqsxejn lej il-plejers u għajduli xem komuni. Ryan, tista' spjegali ftit dil-logħba li f'intajta x'f'intajta jeb. Ups, fl-istess ħin qed nirriskjaw ħajjitna. Kemm ilek tagħmilha, kemm ilek torganizza? Mela prattikament norganizza għal madwar 9 snin, 9 sena. Jiġifieri jiena norganizza ħafna logħb tal-futbol, imma din hija logħba speċjali li ssir kull sena żmien il-miliet biex aħna naqdu l-komunità u min jagħti il-bot mill-familja u dal-affarijiet iħossu magħna taf kif magħna f'Malta. Għandna bżonn inizjattivi ta' popli jaħdmu flimkien. Din is-sena għaw ma 17 in-nazzjonalità hawnhekk f'palisset jilagħbu. Għax hawn min għandu żewġ nazzjonalitajiet jiġifieri. Jiċċiti ftit. Eżatt, tlajna nara konna 83 nazzjonalità b'kollox, issa tlajn jisu għal 87 nazzjonalità. Jiġifieri għandna minn Faroe Islands, għandna nar plejer minn Faroe Islands, minn Turkmenistan, minn kull imkien. Fejn jonqsok. Jien għandi xewqa li nsibu plejer jiġi jinaqat magħna darba f'sena mill-Iżlanda, minn Iceland. Imma għandna minn New Zealand ara xi ħaġa ġdid, jiġifieri. Ma ġara xejn, il-lejl tajjeb u narawkom.